Sinjuri, għaddew il-vaganzi tal-miliet u l-ewwel tas-sena programmi li tawkom ferħ u anka stejjer illi nispera illi żrajna fikom dik it-tbissi, ma naf li kelli ħafna feedback fuq il-videos u dak li qal Ivan Gaffiero, grazzi ħafna. Illum il-programm se jerġa' jaqbad il-mixja tiegħu biex niżraw fikom kuraġġ u determinazzjoni. Sena wara li kien der Neil DeMarco f'dan il-programm l-ewwel darba fuq televiżjoni qatt ma der imkien, Neil DeMarco pubblika ktieb minn dakinhar. Fil-fatt dan il-ktieb jismu Ispirazzjoni bistejjer li ħafna minnhom deru f'kuxjenza Bris Puttino Cares. Proset, Neil, grazzi li ġejt hawnhekk. U hawnhekk illum fil-programm għandna lil Caroline Gallia li hija ħabiba tiegħu kienet talmu, Ivan Gaffiero u Josie Vella li vera nirringrazzjak Mr. Jake Vella. Nirringrazzjak. Naf illi inti għatli illi meta Neil ikkuntattjak biex jagħmel l-istorja ta' Jake Vella, inti ħadd pjaċir u għatli kemm ħadd grazzja miegħu. Iwa, qabel xejn Neil hemm fisem Puttino nirringrazzjak tal-li għamilt u fisem l-Anġli li ħallewna li qegħdin fuq dak il-ktieb. Min qalbi. Napprezzaw ħafna. Grazzi. Għax kulajnuna tot. Eżatt. Neil kien ikkuntattjani u mill-ewwel iżna ħadd grazzja miegħu jien għax bdejna relazzjoni hekk speċi jibatli, jien nibatlu fuq Jake u hekk u speċi fuq Jake għandi ħafna x'informazzjoni x'intih. U tajtu ħafna infatti. Eżatt. U beda jorqot naqra, beda jieħu naqra minn kull ma bejt nibatlu. U kontat li kemm hu ġuvni sensittiv, Neil, inti. Jien nintaqa' ma' ħafna nies fl-esperjenza li qed ikonna wara l-mew ta' Jake u anke daqsxejn qabel qed nintaqgħu ma' ħafna nies u isek dak li jkun mingħajr ma trid taħsel isek tieħu il-dik li jkun għaddej minnha. Neil jidher daqsxejn sensittiv u jaf iħobb ħafna. U fil-fatt irna xielu Neil li jagħmel dan il-ktieb hemm ħafna stejjer u x'hekk hemm dwar Jake Vella, hemm ukoll fuq Francesco. Eżatt, il-mibki Francesco Spiteri. Ekku, għax inti tħoss ħafna ta' Tommy ta' Thomas. Storja ta' Thomas, eżatt, it-tifel ta' Caroline. Caroline, meta kont qed inkellmi kien nafek għax ġiġa ħdimna stejjer miegħek Bris Puttino Cares minħabba li inti għandek tifel illi jingħata l-kura. U kontat li illi l-Neil kont talmu inti meta kont l-iskola għajd li ftit fuq u x'taf fuq Neil meta kien student. Neil iltqajt miegħu fis-sena skolastika ta' 2022 ġifieri ilu 3 snin 4 kważi li sirt nafu. Kont ħoħsib il-kumitat tal-ekoskola u Neil kien wieħed mill-istudenti dak iż-żmien fil-kumitat tal-ekoskola. U mill-ewwel darba li iltqajna, l-ewwel darba li laqajt il-kumitat kien mill-ewwel indunajt kemm hu ġuvni li jaħdem ħafna. Jieħu l-affarijiet bis-serjetà, it-tasks li ttieħ jagħmilhom, perfezzjonist, irid jagħmel kollox bleżatt, jinkwieta ħafna. U matul dik is-sena ħdimna ħafna flimkien tru l-ekoskola. U li nammira ħafna f'Neil li minkejja d-diffikultajiet li għandu bl-speech ma jaqtax qalbu. Ma jaqta' qalbu xejn. U niftakar l-ewwel darba li ġejna biex parti mill-ekoskola li nippromovu x-xogħol li nkun qed nagħmlu fl-iskola u mal-ġenituri, eċċetera. U fil-bidu bdejna biex nagħmlu l-promozzjoni fl-assemblies tal-istudenti stess. U l-istudenti li kelli fil-kumitat tal-ekoskola taf kif jibdew jistħu daqsxejn u ħadd ma rid jitkellem qalu li għamilha inti miss, għamilha inti. Ma tqabbes Neil qal li miss jien jekk trid nitkellem miegħek. U jien vera ħadd pjaċir. Għas-sinjal li ħassu komdu miegħi fl-istess ħin qed intih dik il-pjattaforma. Nagħmlu dak id-daqsxejn kuraġġ biex joħroġ mill-comfort zone tiegħu. U jiena daw tfal, qoddim it-tfal kienu ħaj jitkellmu ġifieri lilu qed l-isma' jekk ikun hemm min jitħaq tagħtix każhom. Għax da ma tistax tgħid ma xiex tilta'. Allura jiena U kif marret l-esperjenza? dak li jkun inħobb nippreparah. U morna tajjeb.
vera? Eżatt, U għamilni qoddim il-year 7, qoddim il-year 8, qoddim il-year 9, qoddim il-year 10, qoddim. Però konna għat nitkellmu Nil, inti l-lum għatlek minn sena law fil-fatt tjib ħafna fit-taħdit, ħafna barra li nammira, għax issili sena nafek, kull jum tkellimni fil-ħodu u fil-axija. Ġifiri relazzjoni sabiħa ħafna. Walla ħares ikun jaf li tkun ma tiflaħx għax jinkwieta immens. Però rajt kambjament sabiħ fik li sirt iktar konfidenti, sirt tagħmel iktar fik innifsek u ngħidlek proset għaliex inti ma taqta' qalbek qatt meta qatt li toħroġ dan il-ktieb titta xhur għaddew forsi 3 xhur 4 u ħareġ. Ġifieri min jaf kemm hawn nies idumu snin jgħidu ħajamlu xi ħaġa u ma jagħmluhiex. Ġifieri fuq din veru napprezzak. Tħossok li nbdilt? Inħossni hemm, inħossni. Tħossok iktar konfidenti? Inħossni. Ħdejk għanna l-Ivan. Illum Ivan barra li huwa wieħed mill-kollegi tiegħi f'dan il-programm. Ivan, illum vera rittu f'dan il-programm, fil-fatt ma setax jiġi matlu l-lum bil-fors tiġi, għax Ivan kellu wkoll din l-isfida tat-taħdit. U inti għatli minn dak li sir ta' fuq għatli jien għaddejt kollha minnhom daw l-istadji, tajdilna ftit. Eżatt, kif qed tajtu ġvera, jiena pereżempju meta kont żgħir, meta kont daqshekk, anzi kont ħafna żgħar minnek kelli nieqaf mill-iskola ta' 14 sena ma kontx immur skola, kont nqum filgħodu u ta' parsi għandi d-denni u ta' parsi ma niflax. Għaliex jiena ta' 9 snin bdejt intemtem ħafna u kont qiegħed inħares lejk qed nimmaġina li dak kont jiena. Ġifieri kien żmien qiebes ħafna li jaqas kelli ħbieb kif għat li inti meta konna qegħdin nitkellmu barra, ma kellix ħbieb, ma kellix xejn. Qiegħed kont inqum filgħodu qed ngħix għal xejn. U kont ngħid għaliex jien. U ġieli minn jaf kemm kont nibki ommi qed tgħidli m'għandek xejn qas minn ħadd ieħor miva jħossni. Dik il-ħaġa pereżempju li naf li rrid insir dak li illum preżentatur, irrid nagħmel hekk, irrid insir nagħmel suċċess, ma ħadd ma kien jemmen fija, ħadd ma kien jemmen fija. U meta qegħdin hawnhekk Marja niftakar darba minnhom ukoll mort programm fuq it-televiżjoni, kont mistieden u weħilt. Meta ngħidlek weħilt ta' vera u tara kulħadd iħares lejk u jitħaq. Imma Nil bil-konfidenza sabiħa tiegħu qiegħed ġie hawnhekk verament għandek konfidenza, verament bravu li ħriġ ktieb jien li ngħid trid noħroġ ktieb snin u għadna ma wasalx u inti għadek żgħir u għamiltu. U nemmen fik, Nil, jiena minni u meta rajt ruħi llum. Fil-fatt rajtek, jiena meta laqajtkom qasriet jieqaf jikellmek għax ivat jemozzjona ruħu. Vera, emozzjonajt ruħi għax ma kienx faċli ħajti l-lum qiegħataw. U meta nara lilek u rajtek trid titkellem u f'kim minnu forsi teħelwek, ma nkunx irid ngħinek, ma nkunx irid ngħidlek jien il-kelma x'iktar kienu jfiċkluni. Qed tifhem? Imma fik qed nara bniedem bravu, bniedem li ħatasal, bniedem li ħanisimgħu ħafna dwarek u li jkollok bżonn ħanejnek minn qalbi. Grazzi. Xi ġmiel. Proset, issa emozjonajt lili, grazzi, ħafna ta'. Proset, Ivan. Naf li qed jgħidlek għax jiena nafu sew vera tħoss qasqat ma beka fil-programm, ġifieri din hija l-ewwel darba. Kif qed tħossok illi qallek dan il-kliem? Persuna li taf li bata. Il-fatt li nistgħu nirrelataw iktar Dawn l-esperjenzi. Eżatt. Nistgħu taħdmu id fit forsi. Dik u kif ukoll nistgħu wkoll tagħmlu kunu taġġid għal ħaddieħor. Kunu taġġid għal ħaddieħor. Unħossu il-weġġat. Fil-fatt jiena nixtieq Ivan, naf li t-emozzjona ruħek, nixtieq li taħdmu xi ħaġa flimkien. Lejna għatlek l-ewwel konna naqs bdejna mill-programm. Għatlek mejju li ġieħna meċ ħaġa kbira f'Malta l daw in-nies li għandhom xi ħaġa b'diżabilità xi ħaġa. U Nil irridak wieħed minnhom mhux biss tuħu sehem bħala mudell li ħadd tkun xi ħaġa kbira, imma ħatejni fiha wkoll għax inti bravu u rridu nvolut fiha għax nemmen fiha. Nidem ikkwalifikat. Jmur l-kast, isejjer l-università, ġifieri akademikament nista' ngħidlek kemm hu bravu għax meta jibatli veru inħoss ġifieri. U jħoss l-istejjer tal-oħrajn. U ħaddaħħal il-Josie, Jake, bħal Nil. Jina Jake nibqa' nożżuf għal ħalti kollha.
Jake, fil-fatt, naf kemm ħassa, nila x'konna tkellimna, jiena Jake, dak il-vuċi tiegħu nimmissja wisq għad għandi recordings tiegħu, skużan ħanmod saruħi, għad għandi recordings li nismagħhom. Kultant ix-xogħol nidħol ġo toilet noqgħod nisimgħu jien. Noqgħod Nibża li nismagħhom. ninsih. U l-aħħar wieħed taf x'kien meta intervistajtek għal-jum il-missieru Jake kien għadu magħna u għalli grazzi tal-intervistajtek. U dawk kull darba li ngħidlu xi ħaġa, Iva Marija ħanamilha laqat qata qalbu. Jiena inkompli ma li beda jgħid Neil u Evan, Jake ma kienx itemtem, però l-condition tiegħu minn tifel underweight ġabitu obese. Illum sirna naċċettaw kollox. Huma x'inhuma n-nies b'diżabilità, huma x'inhuma. Imma bnidem qawwi għadna nittimbrawh. Tgħid ħajjgħaddi minn dak il-lift, tgħid ħajoqgħod dak is-siġġu, għaliex? Aħna konna weġġaw ħafna, aħna minna żmien. U weġġa fuqha. Kont nibża noħroġ b'Jake għax għajnej in-nies kienu jweġġawna. Għajnej in-nies mingħajr ma jridu kienu iħarsu lejn xulxin. Infatti darba minnhom kien għaddej bir-rota Jake u kien hemm mara qalet kemm hu ħellu dal-boċċu. Waqaf Jake, alla jiena Jake jisimni, mhux boċċu. U ġili għattejt inti l-esperjenza jien ukoll bit-tifel tiegħi. Imma mhux kulħadd kapaċi bħal Jake. Jake. Kellu moħħu veru b'saħħtu Jake. Jake qatt ma qal le jien ma nasalx. Jekk jgħidulu Jake, inti kapaċi titla skaluna, jgħidilhom le jien kapaċi nitla s-sellun kollu. Hekk kien Jake. Infatti, għamel ħafna affarijiet li kont ġilien stess kont ngħidlu Jake, taf x'ħat għamel. Niftakar meta il-mara Anselmi u kienet għaddejja bit-treatment tal-cancer. Kella treatment minnhom ta' 20 days, Alla naqsam id-batija miegħek. U di dejjem ngħidha jien. Alla ħanamilhom nom. U għamel 100 kilometru għawm ġo pixxina. Tifel b'diżabilità, il-pis ta' Jake, mhux għax iritu, għax il-condition ġabitu hekk, kien qisu qiegħed iġorr 3 min-nies fuqu. Qed tifhem, jiġifieri ma kienitx faċli għalih, u għamilha. U kienet ta' suċċess u fetħitlu bibien enormi. U baqa' dej jagħmel attivitajiet tal-klieb minn ġol tal-annimali abbandonati, minn ġol l-isptar u hekk. Imma dak kien Jake. U jiena bekk nammirah in-Neil għax ma jaqtax qalbu u m'għandux jaqta' qalbu, qed ngħidlek m'għandek għalfejn taqta' qalbek xejn. Jekk tara xi ħadd li taħseb qiegħed jagħmillek il-ħsara, m'hemmx hemm bżonn ħsara fiżika, anke mentalment, hemm itfa' wara darek. Itfa' wara darek. Qed taħseb, Jake hekk kien jagħmel u dejjem mexa. Fil-fatt Neil inti kont anke għaddejt minn bullying. Eżatt. U il-ktieb jisni rrit noħorġu kol biex namel iktar Awareness? arfin fuq Dak li tgħaddi minnu inti wkoll. illi eżatt. Fil-fatt, jiena nistiednek għax hawnhekk stejjer fuq l-oħrajn inti ktibt. Eżatt. Però issa ktib li jmiss, ma nafx ħan nissuġġerilek ta' ktib fuqek. Ktib fuqek. Hemm l-istorja ta' Neil ukoll fih imma. Imma aktar iffukata fuqek ukoll għax inti għandek storja kbira, iva, naf li hemm l-istorja tiegħek imma mhux ktib sħiħ. U dawn huma din hija għalhekk nieħu gost nagħmlu dal-programm jiena għax nitgħallem wisq. Dawn huma emozzjonijiet ta' vera illi huma reali minn xi ngħaddu għad tisma' l-Josie, Ivan, kulħadd emozzjona ruħu hawn. Infatti nista' ngħid illi waħda mill-iktar eżatt illi baqat ġewwa qalbi kienet dik tal-mibki Francesco, ħanidonok Francesco kien ħallina wkoll issa nsejt kemilu. Sena ilu biss. Sena kont intervistajt. Xi ħaġa żejra wara Jake. L-ommu wara fjum id-doluri niftakar kellu minn għalija xi 17-il sena jew 16-il sena. Ġuvni mill-isbaħ fil-fattaw l-istorja. Eżatt, tampari. Għax niftakar konna nitkellmu kien
Għax fi żmien li Francesco kienet jieħu treatment Rainbow, jiena wkoll kont bit-tifel qiegħda Rainbow, allura jienu l-mamja ta' Francesco, nsellmilha minn hawnhekk. Konna nitkellmu kuljum. U meta kont nitkellem ma' Nil, għax Nil eżatt l-istess kif qed inti kuljum, kull filgħodu, kull filgħaxija nitkellmu. Konna ngħidlu fuq Francesco u kemm qed ibati. U fil-fatt hekk kien jgħidli, peress li tal-istess seta' Iktar seta' ta' sortu f'sajt. Eżatt, U inti kienu kont tafu ħonżawil. personali ma l-Francesco? Le, jiena ma kontx nafu Ma kont taf dwaru. personali, pero kont naf dwaru u ovvjament Però naf li l-mama tiegħu għandha kopja ta' dan il-ktieb. Eżatt, le. Proset, Dorien. Proset, insellmula l-Dorien, naf li Utru dal-ktib l-istess, vera Eżatt, sirtu close. veru. inti. ovvjament jifhem Josie. Versina close. Miluxu kamilt kuntatt magħha għaddejja minn żmien diffiċli. Ġifri dawn huma l-istejjer ta' tbatija, ma grazzi Eżatt. għalik. Inti żgur għax naħseb li inti huma riska ħadtu pjaċir li hawn Jake u l-istorja. ħafna, nħossuna onorati, nħossuna ħafna onorati, ju. Meta javviċinana xi ħadd u jgħidilna li ħajamlu xi ħaġa fisem Jake, eżempju riċentament, hemm avviċinani xi ħadd hemm li ħajjiftħu skola ġewwa l-Etjopja, ħajsemmuha skola Jake Vella. Aħna nieħdu pjaċir, jgħidli ħaġieħ ir-Repubblika, ħafna affarijiet, kien hemm min jgħidilni imma wara mewtu, imma ifhem, sinjal li jagħmel ħalla impatt qawwi. Bil-forsa ħalli impatt qawwi għax kien ġugni. Jake kellu battalja hemm darba minnhom għalinna li kellu wkoll Jake, kellu tjumer ukoll. Lilna għalinna Alla ma Alla aħjar li kelli kanser jien. Alla x'forsi kont nagħmel jien naf sentej kif għamilt inti Alla jew infiq jew immut. Alla ma jien inni 10 years għaddej battalja dejjem sejjer lura qatt ma niġi l-qudiem. Anka l-fatt meta mardet ma' Ruska l-mara biex ħanejdu lil Jake li l-mami għandha kanser. Alla mhux anke jien għandi ma. Alla lik jista' jkun hawn fejqan, Alla li jamawx u kien jaf li short life. Għax it-tifel kien brajtu. Jara fuq Facebook, dik mietet ta' 9, dak miet ta' 12, dik ta' 13, jgħid min jaf meta. Kien intelligenti ħafna Jake u fittex u jagħmel. Ma kellu battalja ta' 10 snin Jake. Aħna mija għajja ngħidu hekk għax issib min jgħidilna intom kemm għamiltu ma' Jake għamel ħafna magħna aktar ta' milli għamilna aħna. Aħna issa timbagħtu. Għaliex? Timmissjaħu. Iktar ma jgħaddi żmien naħseb iktar tħossa qiegħed. Timmissjaħu l-ħin kollu. M'hemmx spjegazzjoni, m'hemmx. Tridu l-ħin kollu, ma tista' tagħmel xejn. Għamilna minn kollox, naf, kulħadd jgħidilna ma għamiltu minn kollox, veru, m'għandix pjena. It-tifel apprezza ħafna li għamilna miegħu li qabel l-aħħar klim li smajtu jgħid jiena. Għajjat li qalli thank you did. Il-Maruska għalla thank you ma. U koll it-tabib, dina dejjem ngħidu, għallu thank you doctor, Torpiano. Nsellimlu minn hawnhekk. Għax sar isu tal-familja. Għallu però Salvani. Stejjer ta' tbatija. Ħafna. U għalhekk dal-ktieb suċċess se jkun għal Puttinu għax huma stejjer illi żgur se jħossu ħafna il-pols tan-nies u llum ma tistax tgħid għax għadha inti jien kulħadd jista' jgħaddi minnhom. Konna minna żmien naħsbuhom ta' fuq it-television daw l-affarijiet, konna narawhom f'Xarabank, fl-Istrina, f'ta' Puttinu. Imma meta tmisslilek. Tkun missitek imbagħad. Ħafna. Fat Caroline tgħaddi minn tbatija, tifel kemm għandu Thomas? Tifel issa għala 4 snin. Għala 4 snin. Ilu mindu kellu sentej u nofs. Għalhekk. Li marat bil-leukemia. Inti tħossa din it-tbatija ħafna u kollu għaddejja bih. Ibsa, kif ħajtek tinbidel mill-lejl għan-nar. Kif qal eżatt Josie, tkun tarhom fuq it-televiżjoni, mbagħad meta tmislilek, mbagħad tinduna kemm vera hija ħajja diffiċli. Ivan, kemm irridu napprezzaw kif tajt inti kemm il-darba il-ħajja. Ekk huwa kemm importanti li dak li għandek tagħmlu llum mhux vera, u anke dawk it-telespettaturi li qegħdin jarawni.
mux li biss jaraw lilkom ukoll li illum minkejja li su kulħadd kellu nistajdu hekk dak iż-żmien li inti tajt uf xi dwejja jew għala jien, mhux vera, però minn kemm hemm telespettaturi oħrajn li għaddejjem l-istess affarijiet illum. Ġifieri illum żgur dan il-programm Marja dejjem kellna ħafna mistednin kif taf inti kważi tinkun miegħek kull ġimgħa, imma llum kien wis emozjonanti għaliex u ħassejt naħseb kull dbatija ta' kull persuna li tkellmet hawnhekk. Però kollha nammirakom u kif illum ġurnata wasalt jien u issa tikber fil-ħajja tiegħi għandi żmien tiegħi 53, però għadkom żgħar, inti naħseb ftit żgħar 52. Tara ftit. Imma taqtaqtaw qalbkom, u speċjali lilek li qed narawk żgur miexi f'xi ħaġa vera kbira. L-istorja u l-messaġġ li rridu nwasslu llum. Kejja stejjer vera ta' tbatija u ta' emozzjoni illi bħal Neil u bħal Jake irridu inkomplu għaddejjin. Għax Neil ma qatax qalbu, inti Neil stajt għat id-dar, ma tmurx l-iskola, Neil jaqbad tal-linja, jmur l-emkas, jaħdem, għax kellek tagħmel xi xogħol ta' prattika, u xorta tmur u waħdek tmur. Jiġifieri ma taqta' qalbek qatt. U hawnhekk nirringrazzjaw anke l-ġenituri tiegħek ukoll u trobbija tagħhom, u inti kellek storja jibsa u għax intom kontu triplets. Oħtok mietet ma twelid, inti kellek ċertu sfidi u għandek huk tewmi wkoll. Storja jibsa ħafna. Però Neil, x'inhu l-messaġġ qasir li tittaddi lin-nies anka mhux bisħabba l-ktieb imma l-min qed jarak illi forsi mhux bħalek m'għandux kuraġġ. Bażikament il-messaġġ ta' kull storja huwa ovvjament kull persuna għaddiet minn ħafna dbatija, però kemm jista' jkun jippruvaw ma jaqtawx qalbhom. Ġifieri għalkemm ovvjament tkun diffiċli jippruvaw kemm jista' jkun ma jaqtawx qalbhom. Eżempju, ħantik l-eżempju ta' Francesco. Għalkemm kien batut, xorta kellu dik id-bistima sabiex ma jinkwetax lil ta' madwaru. Allura aħna irridu nippruvaw kemm jista' jkun inkunu bħal Francesco. Proset tassew. Tara kemm inti bravu jinetlek li ħafna differenti, kemm kbirt, kemm sirt aħjar. Proset immensa minn għand il-ħosta ċabċipa hekk noħorġu issa. Proset ħafna. Caroline, nirringrazzjak ħafna li sibt il-ħin li tiġi hawnhekk għal Neil. Grazzi Neil, grazzi Ivan, grazzi ħafna Josie tal-emozzjoni li qsamt magħna. Nirringrazzjak ħafna u żgur Jake qed iċabċaplek għax Jake żgur kien iridek tiġi. Żgur. Ħanibqgħu nsemmuh u anke nagħmlu kuraġġ in-nies għax Jake hekk kien. Grazzi ħafna, grazzi lill-crew li għandi fl-istudio, il-cameraman lil Stephen u lil Ray, għandi wkoll il-Marco Spiteri, id-direttur Sera fuq il-grafika u lil Kyle fuq l-audio, jena nsemmikom għax mingħajrkom ma nagħmilx il-programm. Grazzi, segwu Kuxjenza fuq Facebook u Instagram u jien nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi.